Studju riċenti f'Malta dwar is-solitudni fost l-anzjani ħareġ id-differenza bejn l-irġiel u n-nisa. Fil-waqt li n-nisa aktar iħossu s-solitudni bħala sentiment emozjonali, l-irġiel huma aktar affettwati bl-element prattiku. L-irġiel isibu serħan f'attivitajiet u xogħol waqt li n-nisa jiffukaw fuq ir-relazzjonijiet emozjonali u l-irwol matern. Madankollu kemm irġiel u anke n-nisa sibu appoġġ emozjonali permezz ta' gruppi ta' appoġġ, attivitajiet ta' volontarjat, il-fidi u interessi personali. Rose huwa grupp volontarju f'ħdan il-Caritas li fih anzjani li ħossuhom waħedhom jisibu wens u kumpanija. Meta tala il-bib u ma ssibx il-partner tiegħek tkun ilek miż-żewġa 30-40 sena, ma tagħna nissapportjawhom hemmhekk meta jiġu hemmhekk tinduna li m'intix waħdek. Jien Italija minn meta kont armla ħbatt il-ħbib f'Caritas u konna noħorġu kull ġimgħa inni magħhom 18 sena. Il-raġel tiegħi ilu mejjed 20 sena u tant inħossni naqas qatt ma nħossni waħdin. Ir-riċerkatriċi f'dan il-Caritas Marija Lul Desira qalet lil TVM News li l-għan ta' dan l-istudju kien li jinstemaw in-narrattivi u l-esperjenzi ta' anzjani li jgħixu waħedhom f'Malta. Qalet li dan l-istudju wera li l-anzjani għandhom ħafna xi jikkontribwixxu għas-soċjetà u għandhom ikollhom kull opportunità biex jibqgħu attivi. Il-koordinatur tas-servizzi psikosoċjali tal-Caritas Josef Paċ saħaq fuq l-importanza li nisimgħu dak li għandhom xi jgħidu l-anzjani. L-iktar ħaġa li laqtitni kemm l-anzjani fil-komunitajiet tagħna għandhom xi jagħtu lis-soċjetà li jiena isthom nistgħu ngħidu hekk sintesi nista' nqishom bħala biblioteka ħajja illi lilna jistgħu jerġgħu jagħtuna sens anka fil-ħajja tagħna l ċertu mistoqsijiet li jista' jkun għandna aħna b'mod eżistenzjali. Anthony Gatt, direttur ta' Caritas Malta, spjega kif għal ħafna snin Caritas tat importanza kbira u rispett lejn persuni anzjani u onorat is-sem tagħhom fis-soċjetà. Semma diversi gruppi ta' sapport li Caritas toffri matul il-ġimgħa kif ukoll il-kuntatt dirett ma' min iħossu waħdu. L-istudju ħareġ ukoll rakkomandazzjonijiet fosthom għal sens aktar komunitarju u spazji ikbar biex l-anzjani jkollhom iktar fejn imorru. L-importanza li l-anzjani jitalmu teknoloġija u li l-anzjani jmorru fi skejjel jagħtu l-esperjenzi tagħhom biex noħolqu esperjenzi bejn żgħażagħ u anzjani.